Iż-żona fil-Florjana minn fejn is-soltu jibdew it-testijiet tal-liċenzji tal-vetturi matul il-lejl qed tinbidel f'żona t-teħit u l-abbuż ta' droga. Filmat li tella minn Edmaj Kattart fuq Facebook juri numru ta' kmamar abbandonati li qed jintużaw għat-teħid ta' droga. Kmamar li minnhom infushom huma perikolużi bi trafiku la sadit soqfa li waslu biex iċedu u mdawrin minn ħmiċ u tal-annimali dubbien u skart. Il-filmat beda jixteret brata maġla, raw ħizjet minn 25.000 persuna u kellu kważi 200 xer fuq Facebook. Tantu ekk li l-għada li l-filmat, it-tlita fil-ħodu membri tal-korb tal pulizija deru jduru fl inħawi jihdu noti ta' fejna tem siringi il-li ridu jitneħħew. Mil-post indikat fil-filmat jider li tneħħew neħħew il-siringi għal-kema tem uħut miċħuta saħan sitra fuq il-bankina minn fejn jaddu n-nies Siringi saħan sitran kef center strip ftit bot għalp il-ħamrija. Madan kollu dinja bis xieda oħra tal-problema kbira ta' busta droga illi tezzist f'pajjiżna. f-pajizna. jiem saħan sitra kiena un rapporti illi f-pajizna għet jiddaħlu drogi u perikoluzi fostom il-flakka li tbiddel l-dawk il-li għal-sura bħal ta' zombi.